Grazzi ħafna tal-qedim għana nibda minnek, Ministru. Mela, t-mixur ilu konna hawnhekk wara li kienet waqt il-binja ta' Raymond u Ġenit. Konna hawnhekk konna nidu ma jistax terġa' ssir din, il-bro m'għandhom xi riżorsi, rridu nagħmlu riforma, hemm bżonn li nagħmlu xi ħaġa. Erġajna qegħdin hawn t-mixur wara f'sitwazzjoni aktar gravi għax issa mietet mara. Jew x'ġara f'da t-mixur ma ħadmux ma ħadmitx ir-riforma, ma għamilniex biżejjed ġara. Ara, l-ewwel nibda biex nesprimi s-solidarjetà mal-familja Paċ u dak li ġari huwa serja ħafna. Kull suċċess ekonomiku u kull żvilupp ma jistax isir għaskapitu ta' ħajja. Ħajja għandha valur illi ma jissarra fl-ebda ammont, fl-ebda żvilupp u fl-ebda suċċess. Nibdew minn hemm. Xogħol sar, riformi saru. Sar avviż legali li kien avvanz kbir fuq dak li kien hemm fl-2013. Saret aġenzija illi għandha riżorsi però forsi m'għandix biżejjed riżorsi. Għamlet ħafna spezzjonijiet f'7 xhur, għamlet iktar minn 900 spezzjoni, għalqet 14 sit. Imma qegħdin ħamsa Irtirat garanzija bankarja. Dik qegħdin ħamsa għala s-Sur Ketkuti. Mhux vera mela. Kien hemm nies mill-awtorità tal-ippjanar ukoll inspectors li kienu qed jgħinu sakemm iżżid il-capacity. Mhux qiegħed hawn biex niskuża xejn. Hemm bżonn illi nagħmlu iktar. Dak li ġara mhuwiex aċċettabbli u kien hemm sekwenza ta' inċidenti. X'għamilna? Hemm l-inkjesta sa ħadd li hemm inkjesta maġisterjali. U ħaġa is-Sur Ketkuti qal li l-inkjesti kollha għadhom hemm ma nafsa. Hemm inkjesta ngħalqet u ħarġu charges kontra 3 persuni konnessjoni ma' dak li seħħ minn Moza Street il ħamru. Ġifieri anke kien skorret. Però lil mill qal is-Sur Ketkuti. Hemm kumitat tekniku irridu. Oħrajn għadhom jistennew, però il-pulizija fil-każ ta' Caroline iċċekkjajt ukoll minħabba l-kwistjoni li il-każ ma jattirax minħabba li ma kienx hemm nies li weġġaw. Sfortunatament Caroline mhux qiegħed hawn. Teknikament ma sirx. Però il-pulizija permetti li ħanispjega dal-punt għax ma ħareġ. Il-pulizija xort għandhom obbligu li jinvestigaw. Kif qed jiġri f'dal każ, il-pulizija mhux qed jistenna l-maġistrat, jiġifieri kien hemm 6 arresti ħarġu bil-police bail waqt li qed nitkellmu hemm iktar nies illi reġgħu saru ġew arrestati u ħajkomplu jinvestigaw. Da ma jnaqqas xejn milli qalet Caroline u mill-luġieħ illi għandhom dal-familji. Irridu nagħmlu iktar, dan mhumiex biżżejjed, dal-kumitat tekniku jrid joħroġ b'iktar proposti, sadattant irridu nżidu l-infurzar u rridu nsaħħu dal-aġenzija. Ġifieri jien mhu qiegħed hawn biex niskuża xejn, dal-gvern irrikonoxxiha, il-Prim Ministru rikonoxxiha. U iva rridu nagħmlu iktar però bħala gvern ma waħlux fl-aġenziji. L-iżviluppatur għandu responsabiltajiet, il-kontrattur għandu responsabiltajiet, il-perit għandu responsabiltajiet. U għafax li niġu waħlu fil-gvern u fl-aġenziji. Il-gvern irid jagħmel parti tiegħu, there is a positive obligation on us bħala gvern li nimxu l-qudiem, però kulħadd irid jagħmel biċċa tiegħu. Caroline, Mela jiena kont se ngħid xi ħaġa li ma naqbilx magħha li ma saritx inkjesta. L-inkjesta jiena nifhem li suppost li dejjem għandha ssir u mhux tiġu tajdu li għax ma weġġaħat jew li għax ma mitsħat għax f'ġrajiet oħra li ġraw fil-każ anka ta' Janet Walker, inkjesta saret ma weġġaħat u ma ngirefħat. Allura kif tagħna l-inkjesta ma saritx? F'tagħna ma weġġaħat u ma ngirefħat vera, f'tal-oħrajn ukoll ma ngirefħat u ma weġġaħat u tiġu tajdu li l-inkjesta għax di risposta li ngħatat lili l-inkjesta ma saritx għax ma mitħat. F'każijiet oħra ukoll ma mitħat u saret inkjesta. Sinjura, għandek punt importanti ħafna. U validu ħafna. Dik hija diskrezzjoni tal-maġistrat li jkun qed jagħmel inkjesta laqasi tal-gvern. Però nerġa' ngħidlek kuntik raġun. Il-pulizija u minn hawn qed ngħidha xorta jridu jinvestigaw. Kif qed jiġri f'dal każ? Hemm il-maġistrat mhux se nistennew l-inkjesta, il-pulizija qed tinvestiga u jekk hemm bżonn in-nies jaffaċċaw il-ġustizzja u jitilgħu l-qorti. Iva għandhom jitilgħu u mhux għandhom jitilgħu u jitilgħu mingħajr dewmien. Andre. Mela, ftit ta' xhur ilu Malta għaddiet minn 3 inċidenti fi ftit xhur. Kulħadd kien ixxukkjat, marru ħafna nies fit-television, il-Sandro Holler ġajna rajnieh b'wiċċ in-niket jgħidulna li jiddispjaċihom u ngħidu mbagħad saret ir-riforma l-hekk insejħa riforma ta' Mużumeċi, aħna kif ħarġet dik ir-riforma konnenna li dir-riforma mi ħadd biddel xejn. Għaliex għax l-erq ir-raġunijiet għal fejn qed jiġru dawn it-tip ta' inċidenti ma ġewx indirizzati.
U jisekemm ħajkun hemm mhux ħajjiġu indirizzati il-problemi strutturali li hemm fis-sistema kollha, mhux fil-BRO biss, fil-BRO ukoll, fis-sistema kollha. Sekemm mhux ħad tiġi indirizzat il-fatt li l-iżviluppaturi ħajjibqgħu jiddettaw il-liġi f'dan il-pajjiż ħanibqgħu fejn aħna. Aħna fix-xogħol tagħna li nagħmlu mar-residenti ikonna ħafna kuntatt ma' awtoritajiet differenti. L-awtoritajiet dejjem jieħdu n-naħa tal-iżviluppatur u mhux taċ-ċittadin. U sekemm din l-attitudni mhix ħadd inbidel, sekemm min għax għandu ħafna flus dan il-pajjiż ħajbqa' jiddetta l-liġi u jaħseb li huwa il fuq mill-liġi, inutli noqogħdu ngħidu iwa rridu iktar infurzar, da żgur li hemm bżonn iktar infurzar. Imma rridu naraw għaliex ma sarx infurzar. Jiena ma nemmix li kienet biss ir-riżorsi għaliex ma sarx infurzar, ma kienx hemm intenzjoni, ma kienx hemm irrieda li jsir infurzar, għaliex għax kien hemm il-flus fin-nofs. Għaliex għax l-iżviluppaturi kellhom kull skop bħalissa ħafna xogħol għaddej, għandhom ħafna xogħol bini differenti, allura tella u niżżel bil-għaġla ħal għamel ħafna qliħ. Ftit żmien biex minn biċċa xogħol immur għall-oħra malaj. Mela, ħanwaqfek sekonda ħajġek il-perit. Mela, fuq ta' Robert Mużumeċi peress li mhux hawnhekk biex nikjerifika xi sija nofsilu fuq Facebook, ma jimpurtax li lew hija rajt dakinhar kien qed jirrappreżenta l-gvern meta kien hawnhekk kullu ma' l-Ministru jirrappreżenta l-gvern għalhekk mhux qiegħed hawnhekk. Però xi sija nofsilu fuq tella post fuq Facebook li fija elenka lista ta' proposti li saru kif dawn ġew kif ġew affettwati fir-realtà. U di qed jgħidu ħafna perit. Din li qed jgħid Andressa, ir-reba. Jiġri dan ħafna għaġla. Lejla ma din ħafna għaġla biex. Ija mela, ħanħassik il-mistoqsija. Din ħafna għaġla biex nibnu kemm jista' jkun kbir, kemm jista' jkun malajr. U nagħmlu daqshekk mhix reba kollha. Jien ir-reba hija xi ħaġa li għandu il-bnedmin kollha. Niskużak għax illum ma tiflaħx u ġej ċorta għalhekk qiegħda xejnek għandirdu weder. Ir-reba mhux iż-żviluppaturi biss hemm rejba, hemm anki prezentaturi ta' televixin u ministri u periti, avukati. Ir-rejba hija xi ħaġa minuta da. Jien ma nistax ikolli r-rejba ta' kontrattur ta'. Le, għandek rejba, mhux inti, imma nies għandhom. Ma mhux l-istess. Ifhem daqsxejn x'għan nipprova ngħid. Ir-rejba hija xi ħaġa illi kulħadd jaf x'inhi. Allora meta inti twaħħal fir-rejba, kulħadd jifhem x'qed tgħid. Jekk ngħidlek isma' dan l-inċident li ġara għax kien hemm xi ħadd ħa deċiżjoni kompletament irresponsabbli, arroganti fl-ignoranza tagħha id-deċiżjoni, illi twassal għal negliġenza kriminali. Issa jaf x'qed ngħid. X'ġara ġifieri mhux qed nifhem, kun ftit iktar. Ġifieri kien hemm hemmhekk kien hemm struttura li ilha mibnija jinqalu iktar minn 30 sena. Biex iżomm l-appoġġ tad-dar tas-surpaċ, jiktara kif kienet l-istruttura hemm ritratti fuq il-Facebook. Tinduna li di saret biskop u saret għal xi raġuni u xi ħadd ma jistax ikun li bniedem tekniku u perit u x'inhu imur hemm u jgħid nistgħu nneħħuha. Dan ġen min iddeċida jagħmel hekk. Dan min iddeċida hekk kien bniedem ignorant, arroganti u issa jrid. Iġifieri qed tgħidini inkompetenza ta' xi ħadd. Kompletament inkompetenza. Iġifieri di għax qed tgħid. Kompletament inkompetenza. Skont każ wieħed ngħid tlieta erba' ħamsa. Ħatini ftit ċans kompetenza tal-individwu hija sistema sħiħa. Hija imnawra. Is-sistema sħiħa hija politiku tal-graffiti. Dan hija diskors politiku. Diskors politiku. Iva, dan kombinazzjoni sena u nofs erba' inċidenti gravi li mhumiex gravi għax dejjem dawn l-inċidenti li ġew il-graffiti għandhom aġenda politika, xellugija. Il-graffiti għandhom argument. Soċjalistu gburi, mhux ħanidejja. Il-graffiti għandhom aġenda politika. Mela, u jridu. Għandu ċans il-perit. Iridu. Tmur timxi Ipiġġu di. Il-ġungla li hemm barra. Mela mhux inkompetenza ta' individu, hemm sistema sħiħa li ħażina. Mela, okej, Andri, ejja sekonda waħda Karola. Mela, perit. Fil-fema tiegħek għax il-perit espertu wkoll, fil-fema tiegħek dak kien hemm xi struttura kien hemm xi struttura li kienet qed iżomm xi kolonna li kienet qed iżomm il-binja. Hemmhekk hemm dar, kien hemm dar insomma, li kellha ġis solari pedamenti, which is very, very rare. Issa, xi darba kien hemm suspett illi dal-pedament ħajinfaqa u bnew struttura fil-ġem tagħha. Din qed ngħidha
Għaliex l-istruttura kienet tidder kull min għandu l-Google Maps qed tiddur Sewa, sewa. fil-social media. Kulħadd jaf li kien hemm. Mbagħad ġara ġifieri. Xi ħadd iddeċida li jneħħi din l-istruttura. Ġvida xaħat li ma kienx jaf suq gaffa ma kienx jaf x'għandu jagħmel. Ma allura dik xaħat. Imma dik ma importax irrelevanti Huwa bniedem irresponsabbli. Issa pulizija qed jinvestigaw minnu da Ma ekku, mhux qed nipprova ninvestigaw. Imma mhux għax issa mhux qed ngħid jien biex ma jfhimniex ħażin illi m'hemmx żviluppaturi li jirranġaw mal-gvern u jħawdu u jħallsu ta' ġifieri, mhux qed ngħidlek, far from it. Imma ma nistgħux. Naf li mhux hekk Jela mhux hekk, jela ma tkellimx fuq l-individwu li qed korruzzjoni ħallas xi politiku partikolari. Qed nitkellem fuq rabta, fuq l-influenza li bħala klassi li żviluppaturi għandhom fuq il-klassi tal-politiċi. Dik hija mhijiex sempliċement il-korruzzjoni, dik tista' tkun ukoll ta' ġlieda ta' klassi. Għax dawn huma xi għal-Maltin naħseb, għax il-Maltin bħalissa tħossuhom medda minn klassi li qed neħħilhom is-serenità u minn klassi ta' l-iżviluppaturi li qed iġġielhom jibżgħu jgħixu f'darhom. Dik hija r-realtà. Qegħdin tiffomentaw il-mibeda mill-klassi ta' Msiekel l-iżviluppaturi qed tiffomentaw il-mibeda. huma minn huma. Jiena ma nemminx li nobot. Għaliex qed Għara social, għara Jiffomentaw il-mibeda, mhux U tinduna li hemm element ta' mibeda, sfortunatament, kontra iżviluppaturi. Namlu allura ma noħolġux nipprotestaw u niddefendu l-anfusna. Namlu. Daw qed jabżu għalina. Mhux jabżu għalina. Le, daw qed jabżu għalina. Daw qed jabżu għalina. Daw qed jabżu għalina. Noħolġu nipprotestaw. Perit falsa. Għandek l-agenda politika. Ministru, nisserva bin-nies. Bil-kontrarju tiegħek u ta' sħabek li tagħmlu il-miljuni minn fuq is-sofferenza ta' ħaddieħor. Okej, alright, Ministru. Ħalli jgħid, jimporta. Tħossat il-ħaġa li qed jgħid Andrej inti. Jimporta L-ar ħaġa li se nagħmlu li noqogħdu jew nippolitiċizzaw. Jew tibbipolarizza l-argument. In-nies għandhom raġun li jipprotesta. Iżgur li għandhom raġun. Għaliex hemm xi ħaġa ħażina fis-sistema jew kien hemm min kellu obbligu li jagħmel xi ħaġa ma għamilx. Issa rridu nitilqu minn hemm. Issa jekk l-iżviluppatur, jekk xi membru ta' assoċjazzjoni, something went wrong. Aħna rridu nkunu fuq in-naħa tan-nies iva. Mhuwiex aċċettabbli li bniedem ma jistax joqgħod id-dar. Bikwiet għax qed jiżviluppa ħdejh. Issa x'għamilna? Hemm din l-imbirka legal notice tal-2019 illi fuq il-karta żgur u avvanz. U avvanz fuq li kien hemm qabel, ġifieri. Fuq il-karta mhux fuq il-karta. Permettili, saret l-aġenzija. Hemm bżonn iktar risorsi. Għatlek sar infurzar, hemm bżonn iktar infurzar. Hemm dal-kumitat tekniku qed jagħmel dan ix-xogħol. Mhux se nieqfu hawn. Iva, hemm xi problema, ġifieri li qed jiġri rridu naħdmu l-qudiem u nagħmluhom inutli li noqogħdu batti bekki. Bejnietna, jew waħlu fil-politiċi, jew waħlu fil- Inti tħossal pressure ta' nies ġrejt wara ħadd. Sandro qal li ġrejt, jiena qatt ma ġrejt wara ħiġifieri. U mhux se niġru għajh insara. Ma qalx li ġrejt inti. Però ħankun ċar, ħankun ċar. Għal iż-żewġ partiti. Ħankun ċar, ma dik opinjoni. Però jiena li qed ngħidu illi s-sistema x'imkien falliet għax ma jistax ikollna żvilupp. L-iżvilupp huwa importanti, mela ma tistax twaqfu l-iżvilupp. Għax l-ekonomija importanti, il-jobs importanti. Imma Ministru. In-nies, il-ħajjiet huma importanti. Ija, ma Ministru, bħalissa hemm nies id-dar. Bil-konsentur, qed jaraw it-television u wara t-television, hemm il-konsentur. Jekk x'tgħidilhom, is-sistema falliet hemm xi ħaġa ħażina ħadd tibqa' tgħidilhom hekk. Mhux qed tgħidilhom, xi ħaġa trid tinbidel, xi ħaġa trid titranġa. Xofja li ħadd tinbidel. Dal-kumitat tekniku jrid jirrapporta fi żmien ġranet. Hemm investigazzjoni għaddejjin illi jekk hemm xi ħadd li naqas seta' l-gvern għax aħna ċettajna responsabilità tagħna. U aħna rridu naraw l-affarijiet isiru sew għax in-nies għalhekk tellawna. Però hemm nies li għandhom obbligi fuq is-sit. Hemm l-iżviluppatur, is-site technical officer, il-perik mhux qed nidħol fil-każ għax hemm l-investigazzjoni. Meta tarhom għax għandhom ikunu fuq is-sajt għax għalhekk jitħallsu dak hu xogħol irridu naraw. Il-sistema ta'